Il-Membru Parlamentari Ewropew Ġozjen Kutajjar inħatret bħala negozjatriċi fis semi soċjalisti u demokratiċi fil komitata tal industria Ir-Riċerka u l-Enerġija tal-Parlament Ewropew fuq l-Att Ewropew għall-interoperabilità. Din il-liġi ser pi id-diġitalizzazzjoni tas-servizzi pubbliċi fl-Ewropa anka permezz ta' tip fil-komunikazzjoni u l kooperazzjoni bejn is-servizzi u sistemi pubbliċi differenti. Fl-aħħar mill-aħħar se tipprovdi servizz u bla li jfittxu jisserviz b u postijiet differenti. L-innovazzjoni fil-dominju publiku għanda l-potenzjal li mux bistame li s servizzi pubbliċi aktar għal dawk l aktar zvantagġati għall-anzjani u ċittadini li għalijom vjaċ li l-uffiċu tal-amministrazzjoni lokali jafikun diffiċli iżda se tamilom aktar affidabli u effiċjenti. Minna taħħa dr. Kutajar spiegat li din liġi se twitti triq għal-digitalizzazzjoni aktar effiċjenti u aċċessibbli ta' servizzi publiċi fl-Europa, proċessi amministrativa aktar maġla u in-qasħin moħli għalina in l-koll. Il-membru parlamentari Ewropew Cyrus Engerer meċa konferenza fil-Parlament Ewropew fl-imkien mal-Kummissarju Ewropew, prim al -pian Ewropew. Engerrer, u l-Viċi Ministru tal-Belġu għal pjan konkret għas-saħħa mentali fuq livell Ewropew. Engerer li huwa wkoll ko-president tal-Koalizzjoni Ewropea għas-saħħa mentali fil-Parlament Ewropew organizza din il-konferenza fl-imkien ma' Tomis Daċowski mill-Parlament tal-IPP. Din il-konferenza rat intervenzjonijiet mill-Kummissarju tas tagħha u s-sigurta tal-ikel. Li tkellmi dwar is support kontinwu li l-Kummissjoni Ewropeja qiegħda toffri f'dan ir-rigward. Il-Viċi Prim Ministru tal-Belġju tkellmet ukoll fuq ix-xogħol li se tkun qed tagħmel il-Presidenza Belġjana f'dan il-Kunsill tal-Unjoni Ewropea fir-rigward tas-saħa partikolarment is-saħa il fuq il-post tax-xogħol. Waqt il-konferenza l-Membru il Parlamentari Enger rridi konkluda li kulħadd għandu dritt għal ħajja l bot mill-konfini tal-ansjetà, id-depressjoni, il-PTSD, il, il, il psiko Zi, u u tip ta' mart mentali li kapaċi jihu li mħabba għal ħajja.